Il-ballun issa jinsab fidejn il-kap nazzjonalista Simon Busuttil li għandu test ieħor qudiemu biex jaġixxi b'serjetà fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina. Dan qalu d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Chris Cardona f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-konferma tal-qorti li Tony Bezzina b'tħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-każin nazzjonalista taż-Żurrieq. Id-deputat mexxej nota li meta ħareġ dan il-każ Busuttil se jaħlu tfih ta' tajn iżda għandu konferma li dak li ġie ppubblikat fil-medja huma fatti korretti. Cardona qal li mhux se tkun sorpriża li Busuttil jerġa' jfalli minn dan it-test li għandu qudiemu. Wis probabbli mhux se jagħmel xejn kif m'għamel xejn fil-konfront ta' Tonio Fenek, ta' Beppe Fenek Adami, ta' Mario Da Marco u ta' nies oħrajn li huma parti mill-klikka tiegħu illi bid-double standards li uża sa minn Busuttil huma jistgħu jagħmlu kollox għaliex huma il fuq mill-liġi. Li kieku kien serju responsabbli naħseb li għandu jieħu sanzjonijiet fil-konfront tal-Onorevoli Tonio Bezzina għaliex il-qorti llum sabet illi dak illi kien jiġi allegat fil-konfront tiegħu huwa approvat u allura ċaħdet il-talbiet tiegħu fil-libel kontra l-ġurnal L-Orizzont. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-avukat Stefan Zrinzo Azzopardi li qal sentenza tal-qorti xejjen id-dikjarazzjonijiet li għamel Tony Bezzina fil-Parlament fix-xhieda tiegħu u fl-investigazzjonijiet li saru. Zrinzo Azzopardi żied li Busuttil jitkellem ħafna dwar good governance, iżda bħalissa għandu deputat li kien ġiel 3 ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa.